Il-kumpanija tal-Lanage tal-Irmong Tag Malta inawgurat it-tieni mit-tliet tugboats ġodda li se tkompli ssaħħaħ il-flotta tal-kumpanija. It-tugboats il-ġodda li qed isiru b'investiment ta' 24 miljun euro huma mamra ħtiġijiet kollha għall-qasam marittimu. Waqt inawgurazzjoni ta' tugboat b'isem Vittorjoża, il-chairperson ta' Tag Malta Mario Mizzi qal li l-flotta tat-tugboats li għandha l-kumpanija hija mamra b'faċilitajiet li jaqdu l-bżonnijiet tal-portijiet Maltin fosthom dak tal-port ta' Marsa Xlokk. Rajna li bix-xogħol li qed ikber fil-port speċjalment f'Marsa Xlokk kien hemm bżonn ta' tags iktar b'saħħithom għal bil-fors kellna nieħdu dal-pass. Is-Sur Mizzi kompla jgħid li dawn it-tugboats għandhom ukoll faċilitajiet li jservu l-Port Ħieles u t-tanker tal-LNG. Ukoll kien hemm it-terminal ta' LNG terminal ta' Marsa Xlokk li kienet importanti li ikun hemm it-tags biex għall-vapuri li jitlu hemmhekk tal-LNG għax dak huma qed ikunu tag speċjali kif din il-Vittorjoża u għal daqshekk kien bżonn isir dan l-investiment. Spjega li l-aħħar tugboat li naqdet mal-flotta inbniet fit-Turkija u hija mamra b'faċilità avvanzata attività n-nar u għall-emerġenzi fuq il-baħar. Il-Ministru għat-Trasport Ian Borge għalli l-qasam marittimu huwa pilastru ieħor għall-ekonomija Maltija. Dinja turija ta' fiduċja fl-ekonomija Maltija xejn inqas fis-settur marittimu, investimenti warta 24 miljun fejn Tag Malta qiegħda tkompli tinaqgħad ma' lista ta' kumpaniji oħrajn f'dan is-settur li jkomplu jemnu f'Malta jkomplu jinvestu f'Malta. It-tugboat il-ġdida ġiet varata quddiem il-Forti Sant'Anġlu fil-Birgu minn mart il-Ministru Ian Borge is-Sinjura Rachel Borge. U skont it-tradizzjoni tal-kumpanija, ingħatat it-titlu bħala madrina ta' din it-tugboat il-ġdida. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.